biss fl-aħħar 3 snin għalaqna 58 ftehim kollettiv jew settorjali u fil-waqt illi s-settur privat jibqa' l-akbar mutur fil-ħolqien ta' impjiegi tafu llum kemm nonfqu fuq il-pagi tal-ħaddiema tal-gvern? 1.2 biljun euro fis-sena, id-doppju ta' qabel l-2013, id-doppju. Ħabbar dan il-Prim Ministru mexxej tal-Partit Laburista fid-diskors tiegħu waqt il-Konferenza Ġenerali tal-Partit Laburista li saret ġimagħtejn qabel iċ-ċelebrazzjonijiet ta' Jum il-Ħaddiem. Qabel sostna kif il-ħaddiem huwa fiċ-ċentru tad-deċiżjonijiet li jittieħdu ta' kuljum biex bekk tkompli togħla l-kwalità tal-ħajja ta' kulħadd. Jekk dal-gvern dejjem kellu xi ħaġa konsistenti tul kemm ilu f'dat imexxi f'dawn l-aħħar 10 snin u li dak li dejjem ta' mhux biss żammu, imma dejjem bnejna fuqu. U li ma kien hemm ebda mument fejn tajna minn naħa u ħadna minn oħra. Jekk tejjibna l-pensjonijiet, rajna li ma nżidux il-prezz tal-enerġija. Dr. Abela tkellem dwar is-settur tas-saħħa li kif diġà tħabbar l-infermiera u l-qwiebel se jkollhom titjib fil-kundizzjonijiet u l-pagi. U għalhekk illi qegħdin nippreżentaw proposti li jtejbu l-qagħda tal-infermiera u tal-qwiebel li huma saħansitra ferm aqwa bħala żidiet minn dak li kienu nataw fl-aħħar ftehim kollettiv li kien ġie negozjat. Fl-istess ħin, dan kollu qegħdin nagħmluh b'mod responsabbli lejn il-pajjiż kollu kemm hu bl-istess prinċipju bħalma għamilna f'kull ftehim kollettiv ieħor. Quddiem l-attakki tal-Oppożizzjoni li dejjem toħroġ kontra kull miżura soċjali tal-Gvern, il-Prim Ministru sostna kif il-Partit Laburista se jkun qed jiċċelebra lil ħaddiema nhar l-ewwel ta' Mejju. Dan għaliex Gvern Laburista jaħdem ta' kuljum biex tejjeb il-kwalità tal-ħajja tal-poplu Malti u Awċi. Iva, aħna naħsbu kif indejjem intejbu l-kwalità tal-ħajja tan-nies. Jattakkawna għax intejbu il-kondizzjonijiet tal-familji tal-ħaddiema. Imbagħad bil-wiċċ tost kollu jgħidulna li f'jum il-ħaddiem iridu jipprotestaw. Aħna fl-ewwel ta' Mejju niltaqgħu il-belt biex niċċelebraw lill-ħaddiema. Il-mexxej Laburista irrimarka kif dan kollu jista' jseħħ għaliex il-Gvern għandu fiduċja fil-poplu li jmexxi. Hemm it-twemmin tagħna jmexxina, it-twemmin Laburista. Għalhekk inħeġġiġkom komplu waħdmu għal Għawdex u Malta tagħna, komplu naqdu magħna fil-ħidma, kunu kuraġġużi, fadlilna ħafna x'intejbu għal pajjiżna u l-poplu tagħna flimkien konvint li se naslu għax għandi fiduċja fikom, għax għandi fiduċja f'pajjiżna.